Ġnien il-familja f'Bormli sandu dera ġdida wara li fl-aħħar xhur sarulu xogħlijiet ta' rinnovar biex jiġi attrezzat fost l-oħrajn blok multisensorjali apposta għall-tfal b'abiltajiet differenti. Ix-xogħol sal mill-Kunsill Lokali ta' Bormla permezz ta' fondi mill-iskema Aċċessibilità u Mobilità maħruġa mid-Diviżjoni tal-Gvern Lokali. Segretarju Parlamentari Alison Zerafa Ċivelli esprimiet is-sodisfazzjon għal fatt li f'Bormla issem spazju ieħor miftuħ li jista' jitgawda minn kulħadd, speċjalment minn tfal b'abiltajiet differenti. Dan l-ispazju propju se jkun sikur għat-tfal kollha u anke tfal li għandhom diffikultajiet jew ta' awtiżmu jew diffikultajiet oħra. U għal daqstant il-Kunsill Lokali ta' Bormla qed jaħseb biex iva dawn l-ispazji nerġgħu intuhom lura lil familji u residenti Maltin u Għawċin. Zerafa Ċivelli komplet li permezz ta' skemi speċifiċi għal kunsilli ċittadini u l-familji se jkomplu jkollhom kwalità ta' ħajja aħjar sew jekk mhix bi spazji miftuħa simili jew attivitajiet kulturali u staġjonali. Fl-istess ħin innotat kif il-kunsilli qed jaraw li fil-proġetti li jimplementaw ikunu aktar inklusivi pari passu mal-politika tal-gvern li kulħadd ikollu dritt tal-kwalità ta' ħajja aħjar. Is-Sindku ta' Bormla Marko Aġus qal li grazzi għall-għajnuna mid-Diviżjoni tal-Gvern Lokali, il-Kunsill qed jagħmel id-differenza fil-ħajjiet taċ-ċittadini b'dan il-proġett li hu wieħed minn ħafna. Preżenti għall-inaugurazzjoni kien hemm ukoll id-Direttur Ġenerali tad-Diviżjoni tal-Gvern Lokali Emil Vassallo kif ukoll kunsilliera mill-lokalità.